Fl-aħħar jum ta' żjara tiegħu fiċ-Ċina, il-kap tal-Oppożizzjoni iltaqa' mal-mibgħuta speċjali għall promozzjoni tal-investiment fl-Asja, Sai Mizzi-Lang. Fi stqarrija tal-Partit Nazzjonalista, Busuttil qal li l-Mizzi qalilha li hija nieqsa mill-preparazzjoni biex taqdi l-irwol mod ilha u ma kisbitx ir-riżultati. Għalkemm imkejjen viċin il-Gvern qalu li fil-laqgħa dan id-diskors ma ntqal qatt. Fi stqarrija tal-Gvern intqal li f'din il-laqgħa Sai Mizzi spjegat li se jkun hemm iktar opportunitajiet ta' investiment mill-Asja f'setturi varji fix-xhur li ġejjin. Mizzi-Lang tat espożizzjoni tax-xogħol qed isir biex jiġi attirat investiment mill-Asja lejn Malta. Hija spjegat li xogħolha huwa li tiffoka fuq kumpaniji li potenzjalment jistgħu jkunu interessati li jinvestu f'Malta. Semmit il-kumpanija Huawei li hija l-ikbar kumpanija tat-telekomunikazzjoni fid-dinja bħala eżempju ta' kif tista' tattira kumpaniji kbar lejn pajjiżna. Intant il-Partit Laburista wkoll irreaġixxa d-dikjarazzjoni tleqqal li għamel Simon Busuttil. Innota kif issewwa kontra wkoll il-ftehim ma' Huawei wara